Daraw. Oh, fej sejrin Daniel. Wejjeja. Għaraw il-karozza. Għadna ħajjin. Kuna baqalna 3 full days, technically. Laħar stroopwafel. Għada laħar darba. Nkunu l-Olanda. Traveling light. Hello. Oh, edha karnivalata jina. U xari għadu imxarrab imma. Hello. Oh my god, di l-ħar ġimma li għedinaw propja inqas minn ġimma xillum l-erba. Ġej. Illum l-erba u tipo it-tliet ħanizilqu u bħallu ġimma l-birthday ta' Daniel. U ħaniħdu messaġġ tal-birthday. So, ħammur namlu deep tissue time, deep tissue, ma nafx eżatt. Xinu għazaqaw, xejdulu eżatt, in proper terms. Imma jiena l-bizdakketta, għax l-lum vera kesax. To be honest, issa mux għasa gravi, dal-du kien iktarar. Imma, u l-lejla naħseb wara ikun naqra bartu, rridu suq il-rota. Ma naħsebx li laqwa idea li ħansuq ir-rota wara messaġġ, imma ma jaqblilniex immorru bil-bus għax għandna xi nofsija mixjan total. Xiex. Nieħu deep time messaġġ, sponsored by Mariah. Mhux minn għand xi brand jew. Mhux minn għand brand. Sponsored minni. Sponsorjaw jew messaġġ. Allo xari x'diżaster. Qegħdin kmieni imma din. Għax tlaqna naqra kmieni forsi ġejna bir-rota. Bas ħarġet ix-xemx daqqa kien riħ. Għajjejt. Għajjien niblogja u daw ħansu lejna. You're welcome here, happy birthday. Thank you. Hello. Injuraw il-fatt li ħankunu libsin l-istess ħwejjeġ tal-kilbs tal-bira. Nija, jena għandi ġimma l-bess. Wara il-messaġġ xej ma vlogajniex, xmorna d-daru kilna u għadna naru Love Island, imma he enjoyed it, ġvera. Issa l-lum ħamur il-Rotterdam, l-lum il-ħamis. U għaw il-containers għaw ħa narmu xie affarijiet. Għattrejx il-ġan, mux għakx il-narmu għantom xie affarijiet li jizaw. U għamilt kejk dal-ħodu kol, u ħmejt il-cookies għal-ġan tal-birthday u kol għandu birthday ġuna qabel Daniel. U ma nafux ħanamlu eżatt, ċoħe ħamurru Kinder Dike. Ħaniklu għandhom u ma nafux il-pjan wara xinu, ma il-pjanu li morru Kinder Dike. U għazalna, da vera jfuku, għandu nusella. Da courtesy of Rachel, eħerdu nixaluhom, għandek. U da tiegħi ħassan qasamli. In transportation. U da għaddik ngħidilhom għamilni. Għaddijak vera tqile. Għax għamiltu għaxxon. Issa ma bejmux, sew Illallu, ammut. Bil-flamethrower. Ix nagħmlu sejn. Għaw jiri rrit nixxu wahda. X'dabra xi nagħmel crème brûlée. Issa inti hu ritratti. Red Flags Day. Kantawna Happy birthday to Jean. Happy birthday to Daniel. Happy birthday to you. Kimkirej, għaduna 3. 1, 2, 3. Sta nispara li biex naqom. Li nitqamu mara għaddi. Yay! Samtu. Santi għagħja. Mux xort. 1, 2. Yeah! Għadja ma s-nisni għandi tebda. Naqtaw ek? Mux xorta. Ek ma? Ħaraqbdu l-water bus, oh my god. Xaħġa out of the bucket list, qabel ma nitilqu. Jitċaqla. Aħna ħanibdew nagħmlu hekk issa, naqbdu għam il-birgu, morru l-belt, għaliex tir-rota wkoll nġibuha magħna. Nafsija, għax bejdu għas tilkom, jew tilkom, morru Kinder Dike.
f'Dale Windmills li hija UNESCO Heritage Site. Ma nafx kemm qed nistem ma xewx ba' storbju. Għamlulna kejk jaqsam, baget jaqsam baget ma l-murejtom. Wasalna, għasadni vlogjajt wara l-water bus. Minnaw safej kikur idu morru b'feri li ħanna b'nofsi oħra. Aha. Il-rota minna l-feri wek. 32 minutes. 10K. Naddu wek. U dik bridge. Għal-water bus. Għal-water bus? Nistaw għamlu eżempju fis-7 u nofs, fit-8. Mux xorta, tajba lija. Fiex il-laħar wahda. Fit-8 X'taħseb Daniel? So minn flok istannet il-nofsi oħra. U pjuttost 3 kwart oħra. Nsuqu wek bil-rota. 30 U ma minutes. tinsuqu saridu. Għanna 10K. U bħet għamek naqdu l-istess l-ewel feri li qbadna. Imma dik id-dum. So għanda fiex il-laħar wahda. Hija tixbidni. Oh, I don't want to be fuq il-vlog, so iva. Long story short. Domra ma tlaqna minnant Rachel ġan u mandunajnix li għawek, ovvjament, for a change, il-ferries jifqu fis-6:10 terġa u spiċċajna badna ta' 7 tal-5 u 5 u għallilna li l-aħħar ferry nofsija wara, so minn flok ħanibilaw bike ride. 10K rota. But it's okay. It's okay. Tal-aħħar hija wara dawk il-cakes. Zom, ħanaqta, san kellimkom. Il-ni 7 snin b'dal-mobile issa. M'għandix wide angle ħaq. Kont insejt li m'għandix wide angle. Ok, update. Vera da bil-fiċin. Ħammorru l-ura Rotterdam. Għax mux ħanaqbdu il-ferri l-ura għax kienu sikmini għavolja teknikament kieku badni kissa 5 minuti ilu. Imma flok ħansuqu il-rota n-istaxun ofsija li Rotterdam, which is ok, tipo tal-axħar. Di l-axħar darba li ħanamlu tripek fil-verita. So it's fine, it's nice. To be honest, vera għanna x'namlu għax għadna għas pakajna l-kaxxi kolla wek. So then rrit jisib ħin jagħmelhom. Ara kamu kind. Cute. So sa kellimkom, ma nafux ħamur din. Kemm? 150,000. Daraw. Ciao. Isma' jiena m'għandix bżonn din negattività 5 tim qabel ma mmorru lura Malta. 190 meter square. Miljon. Ciao. Tlaqna. Vera, għamilna 10 kilometri, ma dofkom u viċin da il-mobile. Asla s-sejna, taħat ma Issa ħammorru niklu indien. Ħammorru nifqaw. Jina inni ma niħu inti minn meta tlaqna minn Malta. Jiena l-axħar. Jas niftakar. Tlaqna? Min ħajsu? Għaxi ma nafx fej. Alright, mela narawkom meta t-niklu. For a change. Oh, fej sejrin Daniel. Ammorru l-ura. X'għamilna bidejna. Don't look back. Don't look back għalulna. X'naqra ara fejnhom. Looks bussin, eh? Prosit. Smaklek. H Maklek. Change of plans, wara l-Indian. Ġara. Issa bdejt il-vlog. Ejja, itla. Wejja, itla. U l-axħar darba l-modella u jitbanda. Wejja, itlaw. Ejja, jitla, u jgħamilta qabel. Abba l-vlog jew għaxen Abba l-vlog kan jitla. Dari l-wejt konta. Jitla. Dak Erasmus Bridge, dataw. Kemm qed inħossni żagħżugħa.
Biex tinżel. Uwejja, jina Eżatt. nitla. Isma, jina ma nibżax. Imma t-tidaw jek għan it-lajjed, eh? Mela, jina ma Le, mela. Nistani kif nittilt, jamar? Aw. Madonna, Madonna, no. Madonna, Madonna, no. Ejja, relax. Aw. Tamen bħala birruħek. Ħalli kieku ħadd titla żorżija, per eżempju. Jiena mhux biex titla biex ninżel l-għarax. Umbat ninżel. Kemm dik jisħa. Jisħa dik tifla. Biqżies, u. Battiela. Bakel bil-bajtsaw. U jiena ġejt bil-kalkulu biex xorx biex tajjeb. Kemm hawn sabiħ. Biex sanara Ejja. solar bands. Solar. Itina għaġi bħala sabiħ. Ejja, għaw, siga zemek vera viċin. Dik għandha l-baby. Ejja. Nisa telaw, ġifiri n-naxxilkom, ejja. Kejl. Ġemso. Ejja. Għadkom insurance. Jiena nibsa. Wejja. Kważi wasalt. Wejja, ux diffiċli. Le, le, ġusta u titla, kompli, ejja. Tajna l-ura. Għamilju il-ġejnu, għaw, il-tambel kabel. Ejja, men, wasalt. Wejja. Ejja. Tkissiri li ximma. Kem tafas il-buttuna? Mux li zgib tlajna. Wejja. Ejja l-axħar ftit, tissejl kif ħadd niżżelli minna. Għanna għu sabi għatma minn ċaġek. Ejja, ħa, tela. Il-ħat, l-għanajt, rasi u tela. Waħjat. Yay! Għandhom bżonn natfu naqassu l Għara, sub, saqajku, l-importanti li titfa saqajk sew. Eżatt. Ma rinċi fl-ewwel, basta jgħid għalija. U għajja, ħa, wasalt. Ejja, pulġera, naraw. Jiena mhux ħanilqak jekk ta' U għajja, tawa. Ra. Jikola. Ammut. Rixi li t-istenna. Ejja, inti miss. Mux mamma għal-dawra affarijiet. Brillanti, l-ewwel darba tlajt lajt waħda, għad tisajfha ninżel. Għad ninżel ix-xemx, għad nibżam ma jisax ninżel. U jgħat waħda. Għala huwek. Mux hemm, għat attenta fejżom. Ejja rejxi. Wasal. Issa l-aħħar waħda, jafem, u għolja. Ġew nżel waħda. Alright, Daniel, hi. Ejja, metis. Sa t-tinżal il-lift, il-mem? Għad li foto shooting, ġo. Bil-boxer ta' Harry Potter. Ejja, minn hemmhekk li xnaħħel darba, xu. L-istess post. Ejja, Ma menx waħda żgħar. hemmhekk l-istess. Fa, ġobni. Le, ħadu da, fazda ma. By the way, for context, dan l-studio fej Kriġan, sewa ġan huwa
jekk ma ndunajtux sissa. Daw li vera. modelli. Hija taħ. Għandhom Le, dik brand tagħha. brand, ndunajt. Xe brendi? Blair. Tawek da. Il-wis li kien libsa, li kien libis, għan Il-ħadra vera. Jekk ma ndunajtux ġan huwa fotografer, videografer, so. Oh, ħanini. Hello, bonġu. Bonġu. Taf kem, naħseb veret nizerpa fija xinu Daniel, kull ma għadna dal-leġi 5 sigħat, għax għadna ġizzetej nofsa fil-ħodu. Għax bqajna namlu l-kaxxi u niznuhom u nkejluhom u nippakjawhom. U dal-ħodu, il-ġimgħa by the way, morna nibgħatu xi affarijiet ta' Daniel, morna nipprintjaw il-labels u issa palissa mexjin biex morna nġbru karozza. U naħseb jien Daniel għamilna realization li mhux ħajqodilna kollox il-karozza għax tant kemm għandna mbarazz. Poġġihom kollha ħdej il-bib u meta rajthom fuq xulxin ħdej xulxin bdejt ngħid għandna tal-garax. Le naħseb dawk li għandna ħdej il-bib joqogħdu. Tal-garax. Tal-garax mhux ħajqogħdu u tal-garax ħwejjeġ hemm. Tal-garax. Ġifieri issa naraw x'ħajjiġri u x'ħanagħmlu. Jekk intom kurjużi biex batna 13 il-kaxxa, bista nurjomkom, ġewna €220 including insurance. Bla delivery. Xibla delivery? U rridu nimxu fihom aħna ġolħan. Le, eżatt, rridu nħdu aħna bil-karozza, u l-karozza ma nafx kemm ħatiġi. Bla pick-up rate. So mbagħad ngħidilkom kollox għal min hu interessat u qed jimmuvja wkoll mill-Olanda jew jinnaf irid jieħu idea. That's it. In hindsight it-ngħidu li naħseb kienet iktar tkun worth the effort and money. Żomm, aħna fejqa. Ma nafx, fidejk il-maps. Minnaw. Imma ismani, l-ewwel darba li għadna kod 700 tagħna ta' pellet. Biex nagħmlu pellet Hemm distaq, 700. So, issa naraw. Issa naraw kemm jiġi, imma l-karozza ħadd tiġina €60 żgur. U skont jekk ikollna nagħmlu trip ieħor iktar. Imma issa wisi, u ħaneħlu 4 sigħat minn ħajjitna. Ħessil guys, ħessil jaqsam qed jiddispeċini li ħanibda xogħol daqshekk kmieni għax f'moħħi qed ngħid għandi bżonn break jaqsam wara dil-move. Kemm iktar faċli titlaq minn Malta milli tmur lura u ismgħu minni u kunu minimalist u tixxu xejn u Inti take note. u bejja anzi considering mhux qasek gravi. Tu tersa kaxxi kollha ħwejx tiegħek. U xe, mhux vera, mhux tagħna tnejjem ħwejjer toqgħod tiżaġera. Tiżadna. Dina, sepp le? Żgħira. Jew l-oħra ta' warajja. Di my waves, dini. Kia iniro. Le taħdejja ħin, għedlek. Taħdija. Għasil branded. Branded. Xorta mhix li kbar ifhem. Ta' żgħira. Vija, saraw. Dini, Kollha mill-qura. veru. Ma tantx parkjawa tajjeb. Madonna. Start now. Do you want to start the reservation earlier? Yes. 5 minutes ta' biss, jgħidilhom. Araw il-karozza. Lol. Bye office tal-aħħar. Bye. Don't get nervous, okay? Eyes on the road. He's on the road. U li ħarna xilna. By the way, għad kollox, ma disastru. Ma għad kollox. Eyes on the road. Pegged. Lesti, issa klinkfin. Namlu għas? Nisa soħa mill-libsew. Ija, aħjar, aħjar. Lesti. Ejma, viva l-ambjent dak il-plastik kollu jasra. It's okay. Bye. Għal-bas il-kaxa tejsas. Passenger princess. għadna ħajjin! Il-laga jkun tantaw, low-key, Lara jinu suq break stressja. U right on time, għax bukenija sa 3, Issa rridu qabdu l-charger, ġo. rridu nerġaw żgur. Il-ħakna kilna kollox u di d-deserta, ma ġejna xi żen tal-aħħar. Di d-deserta. Go. Okay.
ماشي تشيرز. ورا تبزو منا كيف تأجل Issa xi softel. عنيني ماما Dik kif ma titlifhom xa. Għandha wieħed taw jiġri waħdu. Jod. راح جيودوس Sara jitla kemm ħelu. هاي أهرج Ara l-bubbles tilajn. فادي ايه اوه دينار التيكل او اتنحصونا Ajla l-żaq dik. اما اتس اوكي طب خالص احنا بالقمت ناكلوا اللوم ساندويتش بالجبن وبالبرزوت هذا اما بطينا الجمعة الصحيحة اللي ما كلنيش هاد الجمعة عش فيرا الجمعة تنش كلنا انكا البيرة ذاك الاندين والستريس اللي kellna u nuqqas ta' sleep الإرقاد. deprivation. هي ورقات رقدة قصت لكم نغسلنا ورقات سيا ونص نحسب في الستة انتو Hija raqat ħafna. سيا ونص انت في كام رقت؟ Xi sija forsi. علينا ده بالكاميرا نفلوجيا بالموبايل نفلوج او عند الكاميرا دايما نقبض الموبايل وقعدنا فتلكم مش بلسه ده بلاك صار عش الموبايل كون نوزا ونفيلم بيحكي انت الشغل زيتو لهم لورا سو ياك مو مش راسك شاري الفلوجز بالموبايل او الفيديوز بالموبايل I'm sorry what's the plan issa صار بلسه ماشي الدار عندنا شي نفسيه ماشي يما we need it و ما تمرضوا نراو لاف ايلاند عشان البارحة أسرعيني عشان كنا روتردام allura llum ħanitilfu Love Island il-live illum ukoll. Ejja. Irridu nispiċċaw naraw ħada. Hekk ħanamlu ħanaqbżqaw. Mhux ħanaraw ta' Lerna tal-bira hu. Jiena mhux li naraw xtaraħ inti. U għada ma nafx fil-għaxija morru x'Rotterdam. Misu get together tal-Maltin tal-aħħar. U during the day rridu nkomplu nitbarzaw u nibdew n-natfu, għada nibdew n-natfu. Għada nibdew n-natfu nqalbot. Preferi kont se ngħidlek li ewwel nisbarazzaw kollox. Le wkoll. U mbagħad innatfu. Le nisbarazzaw u n-natfu. Ejja ma. Nibdew n-natfu ftit ftit. Ħalli fidi jiena. U hemm portiera tal-bedroom tagħna rridna kif ħannatfu we need to do the research. Għal-bala dik. It-tija Pola, t-tartija kti. Ħammiġtilna. Jekk jitolbuna d-depositi ħanitlobhom. I'm joking. Ħanimmissieħ ta' jidlam daqshekk. Tard hija bħalissa probabli Malta xaraw. Bħalissa x'ħenu? Xi 9:30. 29. Vera du dawl. Samma, dakku l-update tal-ġurnata. Very busy day. Kemm nżomm il-bot. Imma għamilna minna ħafna affarijiet. Ticking off to-do list, kull ma baqalna 3 full days technically. Ġumbat laħar ġurnata għantu għom iċivżu nitilqu. Għada rrit nitfa naqra iktar affarijiet fuq Marktplatt u hekk ħaneħles. Forsi jiġu jġbruhom. U rrit nibat l-affarijiet l-sħabi għawa, għanna xi affarijiet li ħan ngħid l-sħabi jekk irduhom jieħduhom. So rrit nibat ilhom għada. Illum just relax għax kellna vera ġurnata intensiva. Il-beħ għadna fis-satin off, so illum early night, Anyways, inkellimkom għada, ħanimxu lura d-dar u naġġornawkom bil-moving updates għada. Officially, l-aħħar ħroti Mark li ħammorru. Ħrix il-kamera l-lum. Bġet niflogja fuq il-mobile. U ġejna ċentru tal-aħħar, għandna ħafna x'namlu, ġifieri. Imma edna bil-forsi rridu nġu darba tal-aħħar. U ħaniġu nieħdu. Dan jħarrit frikandel. Għal-aħħar. Jiena ħaniħu stroopwafel. U naħseb għandina qaġu, ħaqqa f'nħux forse broġet l-aħħar jiena. Ma kiedni xirdu morru dak tal-pastries aħna. Ma dak għadha. Għaxada ħana namlu 10K wara tbos ħamur niklu pastries. Għana kif għagħulu fil-ħin għax kollox ħanamlu Titmortu kafe minn għandak. Le. U xiktar. Rridu nixu bagalja, għalek ġejna ċentru propri, rridu nixu bagalja. So, l-assidu, mbatt rridu morna jisu pastizzi bil-pizelli li baqali. Għax il-lejla ħammur 1K2 il-bejt Rotterdam u għed ħanamilom, u ħajk namil Maltin, so għasibettilkom ġa. U dal-għodu, komplejna nisbarazzaw għarmejna xie balla kartun li kellna asfel, so issa dik l-essa ma rridu namlu la xejn. U
ġis bdejna zbarazzaw naqra. Ma tantx għamilna xogħol llum, ma fil-verità peress li jisna llum u għada ħanibqgħu nużaw il-kċina u hekk. Jekk nibdew natfu minn issa, jerġa' jitħammeġ. So, ara da ġdid. Dik mhux nice. Kif idħol? Le, m'għandi bżonn xejn. Cheers. Nahar wieħed. Beħejna xi ħaġa oħra. Our new luggage. Urijilna bakil. Ħamar nidu stropu issa. Taqna? Stropu għafil? Stropu għafil? U misna morru nejdu baj il-data l-bakery tal-axħar. Nġibu għafel, fl-appell. Asna, fna. Għadik sħuna. L-ħar stropu għafil. Sart nid-dan biħħa Malta. Ma ġiġu mor għafil dellu. Okay. Ero kem ġew tajbin. Juan. Bil-fors kalli nħu ta' da. Da den jien bil-frikandel. Kem ġtajjab mal-Bert Hain fuq wara. When you become desperate. Dispiċċa ta' melek. ħatamel xita den jiletlu. ħatamel xita? Le għalli, mux għattejt, mux għattejt. Kallu location ħazina. Mux ħatamel. Step 1, issa kellimkom. Għalana, dik id-benġila jem. N-nizzila miej Malta. Hello! Can you tell li aħna vera exhausted? Hello! So, illi mun vlog jem is-sibt, ma suppost ħadxi clips dal-jumej, għax dal-jumej bażikament jumej disaster. Għamena jumej natfu, hence why 0 clips, għax ġurnata siħa minn fil-dusa fil-ħaxija, natfu nizbarazzaw u l-biraħ lisna minn l-affarijiet kollha ġew in-nies jiġbruhom tal-aħħar tipo kemm b'xej. Illum ġew ġi xi ħadd jiġbor is-siġġijiet ukoll sew fl-aħħar. Sorry. Ħlisna minn kollox u żewġ ħbieb tiegħi hawnhekk ukoll għamlu li pjaċiri kbir u ħaduli li kien baqgħu ħajħduhom li ġew Kringlow b'xi second hand store. Eternally grateful għalihom għax vera għenuna u għada nitilqu. So kull ma jinqosna nagħmlu naħsu l-art imma dik nagħmlu għada fil-għodu xorta tanna is-saqqijiet li by the way saqqijiet salli fomna ieħor ħabib tiegħi kombinazzjoni joqgħod fl-istess blokka ukoll vera grata għalih. Insomma kellna ħafna għajnuna wkoll, so very thankful għalhekk. U issa by the way għadna kif ġejjin lura minn Xipol għax ħadna tlajt bagalji kbar biex għada kollha nqas nġorru għax ovvjament mhux ħarnex nġorruhom kollha. To be honest ħabiba tiegħi offritilna għada is-suq naqi. Xorta kieku ma kienx ħajqod kollox imma qed nistħi ġela toħodna minn hawn sa Xipol u lura it's a long ride, so ħamorru bit-train plus bit-train it's doable bl-ammont li għandna għada. Imma naħseb dak kollox. Illum issa ħammorru naraw Love Island. Il-final. Eżatt, x'enu? Eżatt, il-final kif ħanitilqu mnallax this week mhux ħajkolli moħħ Love Island. Very tired, ilni jumejn iderek. Imma, it's okay, il-biraħ by the way, Daniel tani tixriba għaxetlu, ejna ħorġu nimxu, għax għamilna ġurnata nizbarazzaw u biex nirrelassaw, għetlu jemmorru nimxu biex nirrelassaw. Għetlu ċekja, jekk xat għamil xita għax fil-għodu għamil xita u meta ċekja fuq leb, kellu location ħazina ma donax. U għalli le, mux xat għamil xita, nofs triq. Bdiet qattar ftit żgħira u meta konna kważi wasalna duluvju tamma, duluvju sirna qasra żibel, kienet żejda żejda. Nammetti tartini. It's okay. Today Zahra l-birthday. Mela stiex nixxieħ. Today Zahra l-birthday. Għada l-aħħar darba li ħankunu l-Olanda bħala residenti. For all you know, għax jaf nerġgħu niġu. Jokes. Never say never. Never say never. Ma naraw kif ħammorru Malta. Jontu a chance għax this week disastru
kull jum inqum u rrid nieqaf nagħmilha di, inqum u niftaħ il-mobile u nara news u l-ewwel ħaġa dejjem jitla' xi artiklu ta' dwejja u tal-breakdown Malta u niftakar da żmien eżatt konna Malta bħal da żmien sena u kollox, konna morna l-birthday tiegħek. U l-istess Malta, niftakar xeba aħbarijiet ħżiena niftakar. U ovvjament hekk vera bad timing għax aħna konna looking for li mmorru Malta u issa ħlief affarijiet diżastru ma mhux qed jiġru. Insomma di l-aħħar mixja uffiċjalment, insomma għadha rridu ngħaddu minn hawn biex narmu. X'għadha jonqosna narmu ħafna affarijiet. Naħseb inkellimkom għada. Għada jkun l-aħħar ġurnata f'dal-vlog, tkun l-aħħar ġurnata f'dal-vlog. U dak kollox. 3, 2, 1. Telaq l-jem. Kemm cringe. Oh, cringe. Ixe tal-aħħar guys. Nħansilqu. Satej u kwart oħra. Ħammurru nagħtu s-saqqijiet lill-ħabib tiegħi. Hello! Tajba. Tal-aħħar. Ija. Kunu għafu li dal-vlog recycling tal-istess ħwejjeġ sewwa. Għax ovvjament tal-istin ninsilqu. Rfajna kollox u hekk. Tajni jom iċ-ċavetta, so uffiċjalment daqshekk rajni dak l-appartament. How sad. I mean, to be honest, we were outgrowing it, għax bdejna naraw ħżajr lejn l-aħħar. Ija, għax meta jibdew jiġu ħafna nies. U speċa jkollok office fl-istess kamera mal-kċina. L-kċina speċajna bla storage space għax jimbdejt nixxi iktar affarijiet. So, ħan immissjaw il-veduta u l-location u kollox ovvjament, imma bħala daqs għandna bżonn xi ħaġa kbar. Għandna bżonn kamra ekstra. So, end of an era, daqshekk le. Asħadna selfie ħaq. It's okay, għandna l-Polaroid għax il-bieraħ ġi ħabib tiegħi juħod li xi affarijiet insomma u ħadilna Polaroid fil-kċina, so it's okay. U għandna il-video tagħna niftu l-portiera. Modak titfawhom kien. U x'jaħ nitfgħu. Kien ġamil dek jien. U biex inti titbella ħajjar għalik. Qedlek li nixtieq il-video. Insomma issa ħanimxu lura ċ-ċentru u naħseb ħanieħdu ġelat tal-aħħar minn Madak. Għandna ġelat b'xejn għax għandna l-punch card so rridu nużawh. U irridu nixtru. Ġibta mija imma. Irridu nixtru rigal lill-ħabib tagħna xi ħasra li hawn li sellifna s-saqqijiet għax ħadilna l-bagalju wkoll u ħajwassalna train station miskin. So, issa nixxulu xi specialty coffee. U ħajamel li kafe tal-aħħar ja ħasra, x'da jħobb jagħmel kafe. Da li jagħmel il-specialty coffee l-office, ma nafx li semmejtilkomx. U il-Marku Davi wkoll. Li ġew il-bieraħ. Qasna f'xaqbad nixxilhom. Nara, għax ġa tajnjom ħafna ikel, jekk nixxulhom xi ħaġa tal-ikel tipo ma nafx tagħmel sens. Xi ġmiel ara. X'ħanagħmlu bidejna. Xi ġmiel. L-aħħar party. Bagalja oħra. Bakil. Aw id-dawl warajna. Ma? Issa rridu l-airport. Għax kont wasalna. Ara xtrajna souvenir minn ħejma. Bottle żgħar li huwa fil-basket ta' Uniqlo. U all ready to go. Għax ma vloggerx ġajt kwad. Traveling light. Le, la, wek, dan jien. Law! Hey, konna l-biraħ. Naħal oħra l-entrance. Ija dejjem l-istess. So, bażikament morna niznuhom literalment din u dik kollha eżatt on the dot. Da 3:32 eżatt, di 10 eżatt, da 10.5 u di 33.2. We are hoping li konna bravi fl-oħrajn. Dak ma jgħidilna xejn. Fil-verità, aħjar kollha kienu xi 32.1 distributed milli da 33. Ma saraw. Ija dak narmuhom. Mor narmuhom issa. Għax just in case kolli di xotti. Għara l-aeroplan taħna wasal.
Għadu dejna birthday 32. 32 għada. Delete, yeah.